Palk Giovan idur mill-lokalità l-oħra sabiex jagħti gost lin-nies, jopera bil-batteriji u ser ikun qed iżur bosta lokalitajiet fil-Lvant ta' Malta. Naturalment għax huwa van nistgħu naċċessaw spazji illi kieku forsi huwa ħafna iktar komplikat jew idum iktar biex narmaw bil-van naqbdu nidħlu u nagħmlu l-performances. Ħajkonna 11 il-performance differenti b'artisti differenti li għamilna ftaħna wkoll għal min xtaq jipparteċipa fih u minnhom intażlu ammont ta' artisti ta' ġeneri differenti u etajiet differenti hemm biex jieħdu sehem fuq. Il-ħsieb wara l-proġett tal-Lvant nibet is-sena l-oħra meta r-reġjun kien ingħata t-titlu tar-Reġjun tal-Kultura. Tant intoġob illi ddeċidew li jkompluh din is-sena. Issa aħna l-idea li mhux 2024 biss imma 2025-2036 ix-xogħol jibqa' għaddej. Allura aħna mill-ewwel bdejna naħdmu f'Jannar biex intellaw nerġgħu il-Lvant. Peress li kien proġett tant mill-uħ, mill-komunità, mill-lokalitajiet, mill-kunsilli u anke mill-artisti li ħadu sem is-sena l-oħra u fil-fatti dis-sena kellna l fuq minn 70 artist li applikaw biex jieħdu sem fil-proġett. Dan il-proġett ġie finanzjat mill-kumpanija Go. Go ilha topra dawn 50 sena. Minn dejjem konna fil-qalba tal-komunità, meta ġew għandna għal dan il-proġett, kienet ovvja li dawn huma ħajkunu fiċ-ċentru tal-komunità. Issa huma qed jikkonnettjaw b'mod kulturali, aħna nikkonnettjaw in-nies bit-teknoloġija. L-ewwel sirata se tittella fit-18 ta' Lulju.